Għalima bħala taħt it-toqol tas-salib, Ġesu s-sok tal-mixja tiegħu dejjem waħdu u bla ħabib. U hawnhekk Ġesu iltaqa' mal-Ikun M'ommu Marija li ma bina marret taqsam dik id-dera tat-tbatija. U dik l-omm tgħid x'inhi kienet ħasset tara l-bina kollu dmija imma hija sedet tagħmel tħares lejh biss imbikkija. Żewġ tiqlub kienu ingħaqdu flimkien qasmu tbatijiet u raċċaq wa Ġesu ħaddan dak li